ħdejna t-typewriter tal-ino kassar, typewriter li baqgħet sinonima ma' ismu, typewriter li juża l-madwar 40 sena sħaħ, typewriter li bija kiteb numru kbir ħafna ta' artikli u kontribuzzjonijiet f'ġurnali lokali. L-ino kassar, ċgant kemm fl-istatura, iżda wkoll fil-qasam ġurnalistiku u kritiku Malti. Għal snin sħaħ il-pinna niggieża iżda fl-istess ħin umoristika tiegħu saħret warajha eluf ta' arrejja Maltin u Awċin li bħeġġa kbira kienu jistennew l-artikli tiegħu minn ġimgħa l-oħra. Għal bosta snin l-Ino ta' semu b'diversi kitbiet fih dan żewġ ġurnali tal-Partit Laburista, is-Sebħ u Żmien. Però żgur li l-akbar monument tal-Ino Kassar jibqa' l-ġurnal ix-Xewka, ġurnal umoristiku li bil-pinna niggieża tiegħu irnexxielu jiġbed lejh għar-rejja minn kull qasam tal-ħajja. Jibqa' jissemmew ukoll il-kitbiet tiegħu ħadd wara ħadd, sensiera ta' artikli fil-ġurnal it-Torċa. Tkellimna ma' Alfred Briffa, ex-editur tat-Torċa rigward dawn l-artikli. Kien perfezzjonista fil-Malti, tant li x-xogħol tiegħu kien jikkoreġija darba darba tnieda anke erba'. Imma qed innotaw il-headings fil-biċċa kbira tagħhom kienu bl-Ingliż. Wieħed ara, nadipella Things and Things, Chaotic PN, bl-Ingliż. Imma l-iskop, għalkemm kienu ħobb il-Malti, kien biex iktar jiġbed l-għajn. Dr. Joe Michalef Stafraċ kien il-persuna li ressaq l-Ino Kassar lejn il-Partit Laburista. Michalef Stafraċ jitkellem dwar il-pinna tal-Ino Kassar. Il-kidba tiegħu hija diretta, jħobb ikun umoristiku, iniggez, però minn sens ta' mibeda. Dak huwa l-Ino Kassar illi nafjen. L-Ino Kassar kien ukoll wieħed mill-aqwa kritiċi tal-films pajjiżna. L-iktar films li kienu għall-qalb l-Ino kienu dawk tal-Orient Hardy, tant kienu għall-qalbu li fuq waħda mill-kaxxi ta' din is-sensiera kiteb il-kliem overused. L-għat ieħor mill-personalità ta' Kassar kienet dik ta' kollezzjonist. Kien wieħed mill-uniċi persuni f'pajjiżna li għandu l-kollezzjoni sħiħa tar-rivista Playboy, kif ukoll kollezzjoni rari ħafna tal-comics Bino and Dandy. Il-familja kienet parti importanti ħafna minn ħajjet l-Ino. Tkellimna ma' ibnu Gino, li ddeskriva l-missieru b'dan il-mod. Omli, spontanju, għax dak li kien iħossu jara, jgħidlek. Ġifieri, anke jekk ma jafekx, kien jgħidlek xi ħaġa, tista' tkun jekk ma tkunx tafu tħuħu għalik, imma tkun tafu ma tħuħux għalik. U ddedikat ismu għax-xogħol, dejjem xogħol, dedikat ismu u lej il-partit speċjalment. Il-funeral tal-Ino Kassar ser issir is-Sibt fis-9:15 fil-Knisja ta' San Girgorf ta' Sliema.